Matul is-sena li ġejja pajjiżna se jara l-introduzzjoni ta' teknoloġiji ġodda li għandhom isaħħu sew is-sigurtà fit-toroq fl-istess waqt li jipprevenu l-kriminalità. Ġimgħa wara li tħabbar il-baġġet ta' sena d-dieħla, il-Ministru Byron Camilleri u s-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg indirizzaw konferenza tal-aħbarijiet fejn spjegaw diversi miżuri maħsubin biex jagħmlu lil Malta aktar sigura u ugwali. Il-Ministru Camilleri semma l-introduzzjoni ta' kameras f'lokalitajiet strateġiċi bħal San Ġiljan, San Pawl il-Baħar, il-Marsa u Raħal ġdid biex jgħinu lill-uffiċjali tal-leża fil-ħidma tagħhom. Semma wkoll il-panic alarms għal vittmi tal-vjolenza domestika u l-introduzzjoni tal-electronic tagging. L-istess mod illi rajna investejna bħal f'eżempji bħal tal-body cams illi wassal għal deterrent kbir, l-istess qed nagħmlu din id-darba f'miżuri speċifiċi sew hekkux teknoloġija tal-kameras illi tgħinna deterrent, sew hekkux fil-panic alarms illi tgħin vittmi ta' violenza domestika u sew jekkux matul is-sena d-dieħla nippjanaw illi jidħol electronic tagging. Illi b'dan il-mod allura huma kollha miżuri teknoloġiċi imma wkoll illi jgħinu ħafna lil ħaddiema sabiex ikunu jistgħu jaħdmu fil-qasam tas-sigurtà. Meta kienet jitkellem dwar il-korp tal-Pulizija, il-Ministru semma rwol ġdid li se jibda jopera s-sena d-dieħla dak tal-Patrol and Community Support li sejra uffiċjali wettqu rondi fl-aktar żoni li joffru sfidi. Bl-istess mod se tinħoloq skwadra speċjalizzata ġdida ta' Roads Policing li l-għanewlieni tagħha huwa li tassisti fis-sigurtà fit-toroq f'każi ta' aċċidenti kbar. F'kuntest ta' gvern li fl-aħħar snin tejjeb sew il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema fil-korpi dixxiplinati kollha, il-Ministru spjega kif bil-budget għas-sena d-dieħla għall-ewwel darba wara friża ta' ħafna snin se tingħata l-pensjoni tar-romol lil ħaddiema tal-korpi dixxiplinati kollha u l-romol tagħhom, mhux biss dawk li għadhom iservu imma anke ex ħaddiema. Sa dan it-tant, is-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg spjegat kif kemm il-budget Malta Ġusta kif ukoll il-Manifest Elettorali Malta flimkien jaħdmu id fid biex jagħmlu lil Malta aktar ugwali u ġusta. Spjegat kif is-sena d-dieħla se jsir investiment bla preċedent biex it-tfajliet fl-iskiel kollha ta' pajjiżna jingħataw prodotti menstruali b'xejn f'inizjattiva imnebħa mill-prinċipju tal-ġustizzja soċjali. Il-Gvern se jinvesti €9 sabiex nagħtu aċċess ugwali li tfajliet kollha li qegħdin fl-iskejjel madwar Malta Bawdex għal dawn il-prodotti li fl-aħħar mill-aħħar huma importanti u essenzjali. Mihomx kapriċċ u għaldaqstant qed naħdmu sabiex mhux biss nipprovduhom b'xejn u jkun hemm aċċess ugwali, iżda nkollna kampanji ta' edukazzjoni biex ikun hawn aktar għarfien dwar dan il-proċess naturali u nneħħu l-istigma li hemm assoċjata minnu. Is-Segretarju Parlamentari tkellmet ukoll dwar l-impenn tal-Gvern li jkompli jiġġieled il-vjolenza domestika u semmet kampanji edukattivi li se jissuktaw matul is-sena li ġejja. Dwar id-drittijiet ċivili Buttigieg tenniet l-impenn tal-Gvern li wara l-organizzazzjoni b'suċċess tal-Europride din is-sena, Malta se tkompli taħdem biex iżżomm posta fil-quċċata tal-lista tal-pajjiżi bl-aqwa drittijiet ugwali. Semmet ukoll l-importanza li tkompli tonqos id-diskrepanza bejn il-pagi skont il-ġeneru u qalet kif din il-ġimgħa stess se titħabbar għodda ġdida li se ssaħħaħ dan.